Fiż-Żejtun Joseph Muscat fakkar li pajjiżna qatt ma kellu rata ta' ħolqien ta' xogħol daqs illum u f'sentejn biss inħoloq xogħol daqs kemm inħoloq fl-aħħar 5 snin taħt Partit Nazzjonalista. Aħna qegħdin hawnhekk illum sabiex iva nagħtu l-aħbar it-tajba li qatt ma kien hawn livell ta' xogħol daqshekk għoli f'pajjiżna, imma ngħidu lil min għadu bla xogħol, ngħidu lil min spiċċa bla xogħol, ngħidu lil min qed jfittex xogħol aħjar li aħna se nkomplu naħdmu sakemm inġibu nwettqu dawn l-għanijiet tagħna. Spikkaw inċentivi għaż-żgħażagħ tul dawn l-aħħar xhur. Fl-aħħar sena biss naqqasna iż-żgħażagħ qiegħda b'40%. Dawn iż-żgħażagħ sabu postijiet tax-xogħol, sabu id-dinjità, sabu l-ottimizmu, sabu il-futur, sabu lil Malta li temmen fihom u qegħdin huma wkoll jemmnu f'Malta. Fil-jum dedikat għall-ħaddiema komplit tispikka r-rieda ta' dan il-Gvern li jippremja lil minu biżel. Imma ma jistax ikun illi konna nies dan il-pajjiż illi jitilqu mill-iskola li jirrifjutaw it-taħriġ li ma jridux jaħdmu u t-taxpayers iħallsulhom il-benefiċċji soċjali. Il-Prim Ministru nnota li mill-ewwel ta' Mejju wkoll reġa' raħas il-Gas fejn jidħol fuel li tant huwa importanti għal min iħaddem, Gvern Laburista ara fi ħares il-quddiem filwaqt li madwar l-Ewropa l-prezzijiet tal-fuel qed jolew f'pajjiżna qed jorħsu. Kieku smajna minn ħaddieħor kien jorħos il-prezz għal xahar u nitwekkew prezzijiet ogħla għal sena minflok ħdimna bil-għaqal. Għaddew sentejn mill-elezzjoni ġenerali bil-Partit Laburista rebaħ elezzjonijiet oħra. Iżda kliem il-Prim Ministru xehed li l-Gvern qed jgħod kuljum daqs li kieku kien l-ewwel wieħed. Mhux ħankunu qegħdin insoddu id-dnejn għal messaġġi li nirċievu, mhux ħankunu qegħdin ngħidu u iva u mbagħad naraw għax l-elezzjoni fadlilha 3 snin oħra. Dan il-Gvern illum il-ġurnata għandu l-enerġija, għandu il-ħeġġa, għandu ir-rieda li naħdmu għal pajjiżna daqs l-ewwel ġurnata tal-mandat tagħna sentejn ilu. Quddiem dan kollu qal il-Prim Ministru pajjiżna jista' jibqa' ottimist. Għalhekk nibqa' ottimista. Ottimista aktar minn qatt qabel għax qudiemi qed nara futur ta' pajjiż illi jista' jagħmel aħjar milli diġà għamel. Qed nara poplu li ħajkollu riżultati aħjar milli diġà kiseb. Qed nara pajjiż li l-aħjar jiem tiegħu għad iridu jiġu u għalhekk flimkien ngħidu ringrazzjament il-ħaddiema kollha li kienu li hawn u li ħajkollna li verament Malta hija ottimista.